Rapporti li sar mill-Bank Ċentrali ta' Malta wera li s-sistema finanzjarja ta' pajjiżna bqgħet b'saħħitha anke minkejja d-daqqa li ħadet l-ekonomija madwar id-dinja kollha minħabba l-pandemija tal-COVID. Iżda peress li issa l-ekonomija dinjija qed taffaċċja sitwazzjoni ġdida minħabba l-gwerra fl-Ukrajna, wieħed għandu jibqa' viġilanti biex il-banek jibqgħu prudenti u jibqgħu jżommu l-kapital tagħhom b'saħħtu. Ex-qar l-uffiċjal ewlieni tal-Bank Ċentrali ta' Malta Alan Kassar f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ġie ppreżentat rapport dwar l-istabbiltà finanzjarja f'pajjiżna. Il-gwerra fl-Ukrajna qed iġib riperkussjonijiet fil-prezzijiet, kemm fl-inflazzjoni u anke prezzijiet ta' commodities, li daw ovvjament imbagħad iġibu inqas growth, ġifieri għax int meta għandek inflazzjoni għolja ikollok daqqa jaf ikollok daqqa wkoll fid-domanda tiegħek globali, ovvjament hemmhekk dawn jiġu sort of ikunu iżjed il-banek ikunu iżjed esposti għal din nuqqas ta' domanda jew prezzijiet iżjed għoljin. Waqt il-preżentazzjoni tiegħu Alan Kassar ta' importanza kbira li tibdil fil-klima e kif dan il-fenomenu qed iħallu wkoll l-impatt tiegħu fuq dan is-settur. Il-banek ħajkunu affettwati going forward mill-klima għaliex ħajkun hemm ċertu businesses li jafu joħorġu out of business jekk ikunu pereżempju f'setturi li huma inkwinanti. Ġifieri daw iċ-choice huma jew jadattaw ruhom jew inkella ifallu pratikament. Allura l-banek li jkunu esposti għal daw il-klijenti li huma esposti għal daw is-setturi ovvjament ikunu at risk. Alan Kassar semma kif l-istress test li sar tefa' dawl fuq jekk il-banek mhumiex preparati biex jilqgħu għax-xokkijiet fil-klima. Ix-xokk fil-klima u pratikament li nistudjaw aħna bħalissa huwa prezzijiet għoljin estremi, pereżempju taż-żejt, li dak ovvjament ġiblek inflazzjoni għolja, inqas growth, allura inqas ukoll domanda globali. Il-Ministru Clyde Caruana fid-diskors tiegħu qal li bla dubju bħalissa ninsabu għaddejjin minn żmien ta' inċertezza kbira minħabba l-effett li l-gwerra tal-Ukrajna qed tħalli fuq l-ekonomija kollha tad-dinja. Effett li mistenni jibqa' hemm għal numru ta' xhur bi probabbiltà kbira li l-instabilità tkompli tikber. Min-naħa tiegħu il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta Edward Scicluna tenna tħassib tiegħu dwar iż-żieda fil-prezzijiet filwaqt li qal li wieħed m'għandux jinjora l-fatt li l-instabilità qed taffettwa lil kulħadd.